Inselmilkom u nilqakom għal podcast ieħor Conspiracy Theory illum se niddiskutu ftit l-Unjoni Ewropea. Palissa ħafna nies qed jaħsbu verament li Malta għandha toħroġ mill-Unjoni Ewropea. Għandha toħroġ, m'għandix toħroġ, l-opinjoni tagħkom dejjem jimpurtani minna u għal daqstant għandna l-email ukoll li intom tistgħu tibatunna fuqu conspiracytheoryinfo@gmail.com u tistgħu dejjem tikkummentaw kemm fuq YouTube fejn joħroġ dan il-podcast u anke fuq social media. Biex niddiskuti dan is-suġġett miegħi the one and only, Salvo Mallija. Kif inti, Salvo? Ħares kien għawi ħormadu għadna. Malta bizzet għanda problemi. The one and only ħanejdlek għalfej, għax inti jista' jkun jeżisti mit-partit. U inti bħali, għax jina dak li nħoss ngħidu u t-telespettaturi jafuni. Jiena ma nimxiex bi-statut, jiena għandi l-valuri u l-prinċipi. L-ebda partit ma jista' jkollu kollox tajjeb jew kollox ħażin. Xejn ma jista' jkollu kollox tajjeb kollox ħażin. U inti dak li tħossilju tajjeb tgħidu, dak li tħossilju ħażin tgħidu wkoll. Ekku, jiena għandi Alla wieħed, għati u għandi Alla wieħed, jgħidu verità. Nixba ngħidlek li minti xagħtej u llum Freudian slip. Il-verità hija tgħidilha hija Alla tiegħi il-verità. Għax il-verità it's what I'm always pursuing. Fimt dejjem qed tipprova issa minn ma jaqbilx fiha tajli ma taħseb il-verità inti mhux il-verità. Ekku veru. Però jiena nimxi dejjem wara l-verità tiegħi. U l-verità tiegħi ma tiġix minn xi jgħidu n-nies jew xi smajt fuq l-aħbar. Jiena naqbad nisma' kollox, narbel kollox u mbagħad nasal konklużjonijiet tiegħi. Ekku. Naqra loġika bil-Malti. Li suppost għandu kulħadd. Rari ħafna. L-Unjoni Ewropea. Inti bniedem ġej mit-teatru u din mistoqsija ħana millek. L-Unjoni Ewropea hija pjattaforma ta' teatru? Bħal kull istituzzjoni politika oħra, iva, finalment tispiċċa teatru. Illum, anzi, jinnalek il-politika kollha saret l-ewwel qabel kollox teatrini. Illum il-politika saret teatrini. Mektara Malta, per eżempju, nablu l-budget, għawda naw kemm għalla ħalaq bil-borza minna ekku tajna ekku għassamna ekku. Għamil kamon, għamiltom tajjeb. Bżon tuqqa tiftaħ xogħolok. Parti minn xogħolok, eżatt. Xogħolok. Sewwa, għalas noqgħod fuq il-flus tiegħi biex tajt kemm inti bravu int. Biex insemmi Malta ġifieri. Anka l-Ewropa tagħmilha tagħdi, blajnuna tagħmilha ħafna. Illum sar kollox teatrin. Illum ara t-TikTok x'inhuma. Ikollok ħansebbi tfajla, jaddu li ħafna. Tfajla, taf iż-żeglek naqra da, tilbeslek xi dublet qasir, jena, iż-żeglek nej, laqqa waħda li kollha l-eluf jiġru wara, eluf ikollha ġibri bħala xismu, għax illum bix-xejn toħloq support, illum bix-xejn. U l-politikanti fehmu għadik, illum fehmu l-qawwa tal-xismu, jiddispeċini ngħid li l-Ewropa apparti l-problemi kollha kbar li għandha sa ħafna nies by the way, this is important li ngħidha issa. Ħafna nies għandhom l-impressjoni nobot l-Ewropa. Maħabba li nikteb ċertu affarijiet fuq il-Facebook. U hekk nixtieq nagħmilha ċara jiena fil-Facebook ma niktibx biex xaħtet li raġun. Jiena l-Facebook nikteb fuq biex meta nkun mejjed 20 sena oħra u jiġru xi ara Salvo hekk kien jgħid. Dak huwa testament tiegħi il-Facebook, mhux biex in-nies jgħidu li jiena bravu li jiena ignorant kollok, ma jinteressanix. Jiena mekket ngħid kif inħossom. Jiena l-Ewropa nħobba. U najjara għax inħobba. Għax għandha ħafna problemi li titeħles minnhom. Ġifieri, u problemi gravi, Inti qed l-Ewropa tispiċċa teatru. Meta Malta daħlet fl-Unjoni Ewropea fl-ewwel ta' Mejju 2004? Kienet teatru kif inbidlet u inti kont favur l-isħubija jew le dak iż-żmien? Ismani, aħna forsi, I'm not paraphrasing fenek għada ġifieri, maħna d-destin tagħna dejjem kien fl-Ewropa, għal-grazzjat għal-ħanin Alla biex ngħidu hekk, ħanitfa' waħda. Għaliex? Għax aħna xi trid ikollna d-destin tagħna Nord Afrika? X'ismu Musulmana? Mi ma redix. Il-pajjiżi kollha falluti, demokrazija ma nafux x'inhi, aħna konna fortunati, immens aħna, nafu kemm aħna kemm konna fortunati. Għana konna fortunati li fil-1530 Karlo V tal-Malta l-Kavallieri. U peress li tal-Malta l-Kavallieri, il-Kavallieri kienu edina u kienu entity internazzjonali. Daw ħadu isem il-gżira, saru Chevalier de Malt, u Malta saret magħrufa mal-Ewropa kollha bħala nazzjon. Għax il-Kavallieri kellhom l-ambasċati tagħhom. Aħna kull ma għandna bis-saħħa
ta' di ir-rabta mal-kavallieri, kieku l-għanna l-San Ġwan, l-għanna l-Barok, l-għanna l-Belvalletta, da l-affett kollu niftaħlu bihom. Daw kolla l-Europa ta' tomna l-Europa, għalix? Għax il-kavallieri kienu l-ewwel għaqda Ewropea li kienawu. Fimt, ġviri kienet United Europe, kellek kavallieri minn kullum kien. Imma per eżempju, Mintoff li kien isejjaħ l-Ewropa ta' Kajin. Mintoff. Imma Mintoff kien jemmen, per eżempju, li aħna kapaċi ninnegozjaw ma' pajjiżi oħra kif kien jagħmelu, m'hemmx għalfejn nintrabtu sagrosant ma' blokk. Mintoff, imma l-għart Mintoff illum obsolit. Tinet jena nemmel il-Mintoff ħadd ma fehmu. ħadd ma fehmu. Għasin għafu għamina sitta nafjaw minn sejaq bes. Aħna minna 16 sena stat faxxist u għaqqas nafu. Kull ma trid tara is-slogan tal-partit li kellu Mintoff. Malta l-ewwel qabel kollox li kien is-slogan tal-partit faxxista qabel il-gwerra, Malti. Sewwa, jiġifieri Mintoff ifhimni jien naħseb iktar ħaġa li kien magħruf għaliha Mintoff. Naħseb jien mhux se ngħidha dal-Labour Party kien li akkwista jiddobba. Li mmorru hemm u min itina miljun, u min itina xi fabrika, u min itina hekk. Imma ħana mela tal-avukata tax-xitan aħna mhux hekk nagħmlu mill-Unjoni Ewropea niddubbaw. Kemm nixtieq kont ix-xitan. Kollha avukata sabiħa felli. Ħala biċċek. Ismani, ħanajdlek. Iva, imma Maltu tmur tittallab. Ġifieri jisma' minnu pjaċir tidi xi ħaġa, jien Gaddafi kif ġara aħna beħħejna l-pajjiż il-Gaddafi li kienet tal-waħx affari għalija kien żmien ikraħ. Ma tistax qabbel l-Ewropa ma' Gaddafi, l-Ewropa għandha fondi. Ġifieri mhux rigali, ġifieri inti għandek ċertu obbligi u l-Ewropa għattik ċertu vantaġġi. Hemmhekk ma morniex nittalbu, hemmhekk morna buċna minn quddiem bħala membri oħra u ħadna il-vantaġġi li kien hemm. Bħalma għamlet l-Irlanda, pereżempju, bħalma għamlu l-Ungerija, bħalma għamlet il-Polonja, u jiena naħseb li pajjiż bħal tagħna li kien naqra lura ħdej pajjiżi oħra. Ġifieri ma noqgħodux ngħidu nimla rasna x'aħna ħdej Franza, ħdej l-Italja, ħdej il-Ġermanja, aħna pajjiż żgħir. Bas se pretendi li nkunu bħalhom ġifieri. Aħna sarna nitqabblu mal-pajjiżi dawk li kienu taħt il-komunisti u kellhom jibdew kollox mill-bidu, fimt? Dawk kienu clever. Jiena naħseb janka l-Irlanda, anka Spanja, ma mmorrux il-bol Spanja faret minn mindu daħlet fl-Unjoni Ewropea ħalli qabel kellha background minn żmien Franco għax dik oħra u ħafna mill-miti għax Franco kien hekk u Franco kien. Franco l-Spanja mexxi għal qudiem, whatever they say. Anyway, l-Ewropa kien source fejn stajna nagħtu ċertu commitments u ta' dawk il-commitments neħdu lura vantaġġi. Sewwa. Ovvjament kien hemm commitments li mhux kulħadd kellu pjaċir bihom, pereżempju l-kwistjoni tal-kaċċa biex insemmi xi ħaġa. Hemm il-kwestjoni m'għandix pjaċir biha jien tal-abort pereżempju. Imma ifhimni ma morniex nittalbu, aħna morna bħala membri li hija differenza kbira, sewwa. Allora jiena naħseb li dik kienet qabża kbira, jiġifieri minn pajjiż tal-lab, issejjed kulħadd li jrid. Minn pajjiż tal-lab sirna associated members li għalija qabża kbira. Biex nkunu għadna kollox jiena naħseb li waħda mill-għanijiet ewlenin li tħanna fl-Ewropa kienet biex ikun hemm xi ħadd iġebdilna widnejna meta nagħmlu affarijiet kif mhux suppost ifhimni nafu li b'Malta ġew ħafna affarijiet xejn sbieħ u naħseb jiena il-gvern li daħħalna fl-Ewropa rrid li jkun hemm arbitru li jkun hemm xi ħadd li jżobbna naqra postna. Għax aħna għandna mentalità parrokjali. Aħna għandna m'hemmx tagħmel dawn huma l-karatteristiċi tagħna ma noqgħodux ninħbew wara subajna ġifieri biki. Ta' kif bdiet l-elezzjoni ġabdet inħabba tarsim għal-ħajt nara x'ismu anyway. Il-propaganda. Sew aħna morna hemmhekk se nagħtu xi ħaġa u bħala s-soltu ta' Maltin li aħna ridna nieħdu minn armanatu b'ħafna każi, sewwa li ma tistax tagħmilha. Ma tistax tagħmilha. Altru nieħdu minn armanatu u altru għax jiena ma naqbilx magħha
L-Ewropa għandha ħabta timxi bil-one size fit all. L-Ewropa ħana ek se nitkellmu fuq l-Ewropa għandha problema kbira li trid tara kif se solvija. Għax l-Ewropa nħakmet minn xelluk. L-Ewropa minn dejjem kellha tendenzi xellugin. Is-soċjaliżmu fi żmienu kien tajjeb u kien hemm bżonnu, imma s-sigriet fid-dinja hu mhux li żommna ħajja mal-oħra, li tinduna meta dak it-tajjeb se jibda jsir ħażin. Għax fid-dinja kollox hekk. Don George kien jgħid anke tal-bżejjed huwa ħażin. U għandu raġun. Is-soċjaliżmu sakemm kienet jaqbeż għal ħaddiema, sakemm kien qiegħed jinnaf l-improvement tal-pagi u kondizzjonijiet ta' xogħol kien tajjeb. Imma issa ġara l-fatt li naħseb li daw tant issa bejlu l-waqa tal-Unjoni Sovjetika. Bej li ħafna minn daw il-xisum ħadnihom, l-lum, anzi naħseb li ħażejjed. Min jabsa jgħiduk nismani ngħidlek. Li ġejna f'punt aħna fej is-soċjaliżmu issa sar periklu u periklu kbir. Għaliex għax dat il-raison d'être, m'għandux raġuni għal xi ħaġġet u issa tfajna nitkellmu fuq iċ-ċuċati. U qed ngħidu ċ-ċuċati l-Ewropa kif nabgħa ngħid biex taxxaqa qabel kollox għandha problema demografika. Ġifieri mhux qed jitwildu tfal, qed jitwildu babies. U mbagħad hemm problemi politiċi. Ġifieri, għalija l-problemi tal-Ewropa u daw għandna bżonn. L-ewwel parti mill-problemi li għandha huma dawk li qalilha bihom Vance u dak li qalilha bihom Trump. Għax kulħadd jobodu għax Trump u Trump nidel. Trump għamlilna santismu pjaċir. Għalin nasma grow up. Jina li Trump jgħid kulħadd li jrid għalija jisu bissiet li qed jgħid in-nies maġbin. Ma jistax ikun tibqa' tiddependu mill-mami tal-Amerika. Fimt, hekk tiddependi lek innifsek, tittarma. Għala x'għamilna għajna niġbru l-flus nqasmuhom in-nies u nagħmlu social services tajjeb. Imbagħad meta niġu għall-biċċankwiet m'għandniex min jiddefendina, jew tiġi l-Amerika ma jiġi ħadd. Waqax issa l-Russi ma dawx problema, imma d-dinja mhijiex hekk. Id-dinja għaw it-tajbin u għaw il-ħżiena. Hekk magħmula. U t-tajbin huma ħżiena u ħżiena ma tajbin. Jiġifieri dan mhux qed ngħid hemm blokk ħażin u blokk tajjeb, hemm affarijiet li personalment jogħġbuni, affarijiet li ma jogħġbunix. L-Amerika l-Ewropa sfortunatament il-progress u din ħogos ngħidha jien, il-progress li ġab anke bis-saħħa tas-soċjaliżmu tax-xelluk jiġifieri għax il-soċjalizmu għamel ħafna fett, qed ngħidu ġifieri kuma kienx pereżempju ċertu pagi, ċertu xi m'għandniex. Imma li ġara li sirna komdi wisq, jiena dejjem ngħidha. Vera dejjem tajb. Mur għand trainer minn trid u jgħidlek no pain, no gain. Aħna sirna komdi, complacent, il-pagi splodew, il-fabriki ma salbu, kifini, x'għamlu l-fabriki? Marru ċ-Ċina, fejn slave labor. Mhux hekk ġara, għaliex ġara hekk, għax il-pagi tal-ħaddiema Ewropej saru mora s-sema. Fimni, it's a choice. Ġifieri dana mhux qed ngħidu tajjeb u ħażin, din ir-realtà tal-fatti. Ħafna nies ma jammettuwix. Ħafna nies jitkellmu bil-reliġjon u jitkellmu biex jgħidula bil-ideoloġija, imma dinja laj reliġjon, laqas ideoloġija, dawk huma konstrakt tal-bniedem. Dawk huma ħitan li nistaħbew waraw, mhix il-ħajja mhix hekk. Il-ħajja mhix hekk, il-ħajja aktar hekk titwaċċi il-ħajja veru ara dokumentata National Geographic. Ara kif jgħixu l-annimali kollha, aħna annimal bħall-oħrajn. Il-kaċċa nagħmluha b'mod iktar sofistikat, jew mod differenti milli jagħmluha lin. Imma xorta għadna hekk, xorta. Hekk tħares. Issa li ġara li dak kull ma dejjem hekk jiġri, meta nazzjon jew whatever isir komdu, wisq jaqa'. Dinja ħaġa li ma tistax teħles minna. It's a cycle. Titla, kif tasal hemm tinżel. Awtomatikament. Xejn ma jista' jibqa' tila l fuq, xejn. Issa l-Ewropa, is-soċjaliżmu għamel żmienu fl-opinjoni tiegħi. Tilef kif għadna ir-raison d'être, spiċċat ir-Russja,
daw ġew bla xismu għandhomx raġuni għax jeżistu, ġew inconsequential. U li jsibu xi ħaġa oħra. U bdew idaħlu ħafna propjonerija bdejna niġġieldu. Flok naraw biex immexxu il-pajjiż il-qudiem, intfajna fil-kretinati. Ħloqna kemm ballaħla x'isimhom sessi u genders. Fatem il-biċċa xogħol ta' Orban tal-Ungerija bħalissa l-Unjoni Ewropea waqfet il-fondi lill-Ungerija. Orban għandu raġun. Għaliex Orban ma jixtieqx il-tfal ikunu. Orban, il-problema tiegħu kien li kien hemm ċerta korruzzjoni, mhux ċerta, kien hemm ħafna korruzzjoni. Jiena dik dejjem dejqetni f'Orban, imma Orban għandu raġun. Orban għandu raġun. Għaliex, għax inti ma tistax tibqa' tgħix referi hemm fuq. Inti taf li jekk iddaħħal ċertu tip ta' nies fil-pajjiż li daw l-aġenda tagħhom mhux ma taqbix ma tagħna ta' hija kontra tagħna. U mhux tal-li kontra tagħna, tal-li il-ħsieb aħħari tagħhom hija l-konkwista, hija li jieħdu f'idejhom l-Ewropa. U dana mhux qed ngħidu ġifieri għax hawn min jaħseb li qed nitkellem. Imma dan huma fatti, inti kull ma tittara ġiena titkellem għall-Iżlam pereżempju. L-Iżlam għandu fil-Kostituzzjoni, il-Kostituzzjoni tiegħu, ġifieri il-Koran u whatever. Dan bħal Knisja Kattolika, għax il-Knisja Kattolika u l-Iżlam kif ukoll il-komuniżmu, kif ukoll il-soċjaliżmu u kif ukoll il-faxxiżmu, dawn huma jew monoteisti, jew kellha mono ma nafx qbad ngħidilhom mononazzjoni, ġifieri dik u kulħadd trid jobdi għal dik. Aħna sabtit snilu, aħna konna fortunati l-Ewropej li għaddejna mill-Luminiżmu. U l-reliġjon Kattolika speċjalment għamilna l-assarina, ma ħallejniex tibqa' tiddeċidiji u deċidejna Knisja għaliha u stat għaliha. Di ħafna minna ġabwa soċjalisti. Illum ma nistax nifhem kif is-soċjalisti huma biċċa waħda ma' reliġjon li għaliha l-istat u r-reliġjon m'hemmx differenza. Ma nistax nifhem. L-unika ħaġa forsi għax it-tnejn huma pajjiż huma għaqdiet ngħidlhom jiena dittatorjali għax aħna konna fortunati li ħlisna mill-Knisja Kattolika li ma baqgħax tiddeċidiji. Bdew jiddeċidu l-istati. Sewwa, biss ċorta ħażina il-Parti Iżlamika dik il-qasma b'għamilha qatt. Il-Knisja u l-Istat huma l-istess ħaġa. Min niftakar fis-sittinijiet tiġġieldu il-Knisja u l-Istat li jerdu jinqasmu. Jiena niftakara meta Knisja. Jiena ma kontx nissogranajt li ngħatew għax kienu jittimbrawni u mbarazzjek. Kienet influenti ħafna. Allura jien se nerġgħu indaħlu sistema għar minn dik li rnexxina noħorġu minnha. Mela l-Ewropa il-problema u tittifhimha li jiena ġifieri naqqas beżżani wisq li l-immigrazzjoni għaddejaqniex daqshekk għax wara kollox aħna kollha migrati, kulħadd, jiġifieri meta tibda tara x'ġara tara idna pereżempju r-Russi huma Skandinavi propja, għajdu Russ għax kellhom daqna ħamra għax kienu ġejjin mill-Iskandinavja biex insemmi xi ħaġa ġifieri. Aħna l-Maltin jiena li jdejjaqni hu meta jkollok nies li jiġu fil-pajjiż mhux biex jieħdu biex jisiru bħal pajjiż tiegħek għax inti suċċess, lejna biex ikissru daku. Issa, let's face it, il-problema tax-xelluk u tal-Iżlami li għalihom aħna ħażina. Ġifieri l-West huwa ħażin. Il-West għandu ħafna ħażen pajjiżina, we went overboard, jien naħseb kollox. Anka b'dik moralità, pereżempju, s-sera nisa nħobba, ma llum kulħadd għandna sormu barra, Kristu Madonna, ħlib spaga, kemm nattu. Kamon, tajdli kemm indejja. Min iġdejja, imma naħseb jiena irid ikun hemm limitu għal kollox. Il-bilanċ hija l-isbaħ ħaġa. Sirna li biex tagħmel naqra suċċess iżżeglek biċċa TikTok, m'hemmx no skill, no nothing. Sirna vojti, sirna bla ruħ, bla karattru, m'hemm xejn ġifieri. Allora spiċċajna għandha parti mill-Ewropa hekk. Bla sens, li għalja bla sens. U bad għandha parti oħra mill-Ewropa li moħħa biex kisser l-anfisa. Għandha ħafna self-guilt, għax aħna konna kolonizzaturi, għax aħna l-Afrikani għamilnihom il-sira, għax aħna li huma kollha mhux veru dal-affarijiet, daw kollha ħmerijiet, daw mhux veru qatt ma eżistew. Jew almenu mhux kif ipinġuhom. Ara peress li għandna parti minna sirna hekk għaw dekadenti.
parti minna jipritkaw il-gilt, tinnota l-istess ħaġa bħal Knisja Kattolika, bħal reliġjonijiet, l-istess ix-xelluk, għax ix-xelluk x'inhu wara kollox. Jew l-faxxiżmu hekk tittax, dan huma razza waħda. Dawn huma kollha reliġjonijiet li jagħmlu s-saħħa bil-gilt. Li ġolok tħossok li inti għamil xi ħaġa ħażina, għandek bżonn tmur għand xi ħadd biex inatfek biex jisalvak. This is the spiċċajna aħna għandna nofsna dekadenti. Nofsna għabbewna bil-gilt li għandna bżonn ninqerdu biex nerġgħu nibdew kollox mill-ġdid. Ma triq tan-nofs irdu nsibu. U l-Ewropa dik il-problema daħħallhom, problema trid issib it-triq tan-nofs. L-Ewropa trid issib l-ewwel qabel kollox self-pride li ma għandniex. L-lum qed ngħidlek tant daħlet bil-linja għax aħna konna kolonizzaturi, għax aħna sraqna lil pajjiżi l-oħra, għax l-Afrika dal-ura ħabba fina, le mhux veru. Għaliex, għax il-Farejst għandek il-Singapore, għandek ħafna pajjiżi li kienu kolonizzati mill-Ingliżi, l-lum soċjetajiet suċċessun. L-Afrika, il-problema tagħha hija l-Afrika. Għandhom il-ġeografija kontra tagħhom, għandhom ħafna mentalitajiet li magħżula tagħhom, għandhom ħafna affarijiet kontra tagħhom. Anka dil-idea l-Afrika kellha imperi kbar. Daqs kemm kellha l-Ewropa. L-istess ta' imperi kbar. L-iskavitu minn fejn dawn l-imperi kbar kienu jisirqu l-nieshom, soqgħet bħalhom. U jbijawhom mill-Arab u l-Arab jbijawhom l-Ewropej. Alla jbierek li fl-nisimgħu li l-Ewropej huma skavisti u li huma kolonizzaturi, huma biss, entri mhux vera għax hekk kien hawn kolonizzatur kbir, huma l-Iżlam. L-Iżlam għadu mhux talli ħall-kolonji tallu għadu hemm sal-lum jiġifieri, sal-lum Nord Afrika kollha li kienet nisranija. Ejja mmorru fi Brussell. U dan huwa fenomenu li qed ninnotah isir ħafna jien. Inħoss illi hemm erba' sewwa illi jagħmlu regoli huma u jiddeċidu għal kulħadd. Inħoss il-maġġoranza tal-pajjiżi l-MPs ġifieri kollha jgħidu iva mingħajr ma jmorru lura u jaraw jekk dawk il-liġijiet u dak kollu li tgħid Brussell u x'tajjeb għal pajjiż tagħha. Ngħidlek l-Ewropa, l-Ewropa hija dittatura u nitkellmu x'ingħadu Van der Leyen minn qatta żela. Kon se niġi għal Von der Leyen. U hawn rabja enormi għaliha. Bħalka, l-istess l-Ewropa saret, jisar Knisja Kattolika. Nofsu dan kardinali, jiddeċidu minnu l-lider u l-fqija tal-tittoqgħod għaliha. U x'iddeċidi l-lider. Issa l-problema dik imma li ti peressi għad dak it-tip ta' dittatura soft ngħidilha jien ġifieri, biex taxxaqa għandek din is-saħħa soċjalista li hija tradizzjonali Ewropea, l-Ewropa hija tradizzjonalment jew soċjalista jew faxxista. L-Ewropej hekk tara Franza pereżempju l-iktar pajjiż soċjalist. Għal kull ħaġa ta' xejn joħorġu fit-toroq ikissru jfarku, ġaralhom Franza. Spiċċaw falluti. Però fl-istess ħin Franza hija waħed mill-iktar pajjiż antisemiti u faxxisti li hawn. Ġifieri, this is Europe. Il-problema li the left has taken over and is taken over to biċċa kbira ħafna. Ovvjament, peress li għandhom iktar saħħa, iktar qed jiddeċidu huma. Ġifieri, mhux qed ngħid ma jkunx hemm oppożizzjoni bejn il-left u bejn il-right, ikun hemm m'għandix dubju ġifieri. Imma kultant jiena nara kollox daqsxejn kif qed ngħidu teatrin. Għatem għandi paga tajba, nista' nagħmel isem, kultant noħroġ xi ħaġa biex nara kemm jinbravu, imma meta tfittex fis-sustanzi. Meta niġu għal. Però again, kif għandna għandek hemm issues li huma dominati mix-xelluk u bekk u jaħsal iżball li qed isiru għadha l-Ewropa. L-Ewropa qed ħarġet an open invitation għal faxxiżmu. Jekk tittajdu faxxiżmu u ma jgħidulu extreme right, jiena ngħidlu right, ma ngħidlux extreme right. Għaliex, għax il-left tant sar extreme left li jekk tajtu r-Rożarju jgħidulek faxxist, illum sirlem dak il-mod, ġifieri jiena tibatlek ingħatiju, jiena niddejjaq nisma' xi ħadd jitkellem bħal Trump u Alla u idejquli dawk għax Alla ma jidħol f'xejn. Jiena qasbis jeżisti sar kemm jidħol l-aħmerijiet. Imma tant imxew lej xellu b'mod eżaġerat li ma jagħmel sens li bil-fors kellek li jinħolqu jiena kont inħossa jien meta nara l-Ewropa mimlija barranin pereżempju, li daw s'issa b'daqqa waħda jridu l-liġi tax-xarija. Jiġifieri jekk ġejt il-Ġermanja hemm il-liġi tal-Ġermanja dik xejn iżjed ma jogħġbokx jitlaqlem. Mhux ftaħna l-bibien, ejja u kemm tridu għamlu li tridu. Sewwa, mbagħad ikollok post bħal Sweden
li kien l-iktar l-aqwa post fl-Ewropa llum sar iċ-ċentru tal-kriminalità. Għamin kama, u bekk li ġara li nies bħali li maħniex extreme right, jina ċentrali ħafna. Spiċċajna ngħidu isma' għandna bżonn nagħtu daqqa kbira n-naħa l-oħra għax fejn se nispiċċaw Konna rappreżentanza tan-naħa l-oħra. Ġaqalu l-pendlu. Għax ma jistax ikun Ma taħseb li ċaqlaq il-pendlu jew għandha hidden agenda l-Ewropa. Ħanajdlek l-Ewropa hija dominata. Kif għandna kemm ħafna kartels soċjalisti, per eżempju l-Ġermanja, demokristjani ma' soċjalisti, se daw mhux suppost. Imma biex l-AFD jew IDF ma jitħax fil-gvern. Meta l-poplu jrid lilu biex Meloni, kemm għadna kontra Meloni li di faxxista u li di daqqa waħda spiċċana hu Meloni, daqqa waħda sewwa. Case in point Meloni hija persuna li dak li ma joċċa l-Italja tiqaflu. Ija, sewwa tagħmel. L-ewwel semmejtlek l-Orban għax Orban ġew ifriżawlu il-fondi li kellu jingħata għaliex da. U penali. Għaliex hu ma jixtieqx li t-tfal ikollhom aċċess għal kontenut tal-LGBTIQ. Għandu raġun. Ġifieri aħna se naslu f'tali punt li minħabba il-fondi tal-Unjoni Ewropea li f'daqqa waħda ddeċidejna li ma ngħaddux mingħajrhom ħanbijaw ruħna. Ismani, ħanajdlek, l-LGBT għalija jagħmlu żball enormi, mhux qed ngħidha jien, kien jgħidu ħbibti li huma gay, pereżempju hemm podcast barrani. Waħda Taljana ma tgħix l-Amerika, di she is gay, tgħidha I'm gay. U di kontra l-LGBT, kontra, għaliex, għax diġi titpolitiġizzata. Dina mhux veru qed niddiġildu, jiena qatt ma kelli problema. Tuża l-skopijiet ulterjuri. Qatt ma kelli problema, inti gay, biċċa tiegħek huwa, you live your life, imma daw ippolitizzaw b'mod li jew ngħid li tajt int inkella jiena ħażin. Lew, jiena jekk inti għandek dak il-lifestyle, jekk ma ddejjaqnix, jiena ddejjaqni nara raġel li bessormu barra bil-ġwien għaddejn nofsa darja, ddejjaqni, tista' ddejjaqni. Jiena li għandi raċċetta kollox. Issa nara kif nixlajn għaddej slajn reliġjuż. Imma jena nammen li kollox għandu postu. Jek t-permettini namel parentesi, jina naħseb li l-LGBTIQ bħala komunità tintuża to divide and rule. Iva, politiġizzata. U ma jiġu użati. Ix-xelluk, meta li ġaraw, li meta l-ħaddima, l-agenda ta' xelluk għajem kienet, Marx, li l-ħaddima jqumu, jieħdu, ikeċċu l-boss, jieħdu l-fabrika fidejhom, u jmexxu huma. Il-ħaddima li qatt m'għamluha, il-ħaddima dejjem jridu pagi aħjar u kundizzjonijiet aħjar. Qatt ma jridu jmexxu l-fabriki. Mela responsabilità. Meta dik ma ġratx, il-komuniżmu, s-soċjaliżmu tilef ir-raġuni għal fiex qed jeżisti. Għalax bdew jagħmlu, bdew isibu affarijiet oħra il-klima, l-immigrazzjoni u bdew joħolqu issues. L-Amerika pereżempju ħolqu issue kbira fuq ir-razziżmu. Li l-Amerika ma rridx ngħid ma jeżistix għax nara melting pot. Le ma jiena nara ħafna pereżempju x'isimhom ta' Suwed. Podcast għal ħafna podcast ta' Suwed jgħidulek huma. Ellek qatt ma kien hawn diviżjoni bejn il-bojot u s-Suwed laqs illum. Għaliex? Għax ġiet ippolitiġġata mid-demokratiċi. Attwalment fil-fatt tara minn tella il-Trump fil-gvern huma il-Latinos u s-Suwed ta'. Għaliex, għax daw jafu, ekk jitlaw, ekk satħal il-border miftuħa beraħ, u jibdew ġej kulħadd. Jaqgħu il-pagi, u law il-musajbat huma. Għaraw ma jridux huma li jridu. Imma this is it, jiena fejn nara affarijiet li qed jiġu sfruttati b'mod vera maħmuċ u malizzjuż. Ma nistax jismu. L-Ewropa għandna bżonn nitalmu minn x'qed jiġu l-Amerika, x'qed jagħmel Trump, għandna bżonn nitalmu. Jiena ma rridx ngħid, mux mill-papa jgħid li titħobb il-lajr, tħobb il-lajrek, mela l-ura tfal tiegħi mhux għajri wkoll jien, mela ċittadini Ewropej mhux għajri. Knisja wkoll tgħidlek charity begins from. Mhux hekk ġifieri ismani. Jiena ma nistax intik milli m'għandix. Mela biex nagħti lilek, jiena nispiċċa b'xejjin, nispiċċa bil-qalsit ta' taħt. Għax hekk qed jiġri. Sweden was a very big case in point. Il-Papa pereżempju semma il-Lebanon bħala x'ismu ta' coexistence. Dajt jiġġennen. Il-Lebanon kien Kristjan kważi 3/4 minnu sa ftit snilu. Daħlu il-Palestinjani hemm Arafat eret pajjiż. Ġifieri hekk irid l-Ewropa.
Ekk rida l-Ewropa, għanadu kifini, il-Papa, ekk rida l-Ewropa ġifiri, gwerra ċivili, bħalma l-Ingilterra, they are on the verge. Għaw, xismu għaw l-Irlanda, daw t-nej pajizi l-Ingilterra, on the verge of civil war. Fimni, Ngħidlek ġaqeda fija l-Ingilterra. il-multiculturalism, sabiħ, sajba li nittolleraw u li naqsmu il-kulturi ta' xulxin, imma fid-dinja, u di għandhom daħlu għafrazum, memx xin il-kelmaw li naqdu fl-imkien, there is only supremacy. Dejjem Memx unità. Dejjem ġewwa. U fil-fatt kont ħansaqsi. Minu l-iktar b'saħħtu. Eżatt. Se jmexxi. Tista' ddum tagħmel noveni, tista' ddum titlob il-lalla, għax l-affarijiet hekk jiġru, m'hemmx tagħmel, dejjem hekk ġara. Issa l-Ewropa qiegħda fi żmien ikraħ, l-Ewropa tal-lum biex l-Ewropa ta' meta tħanna aħna Eżatt. fl-Ewropa da. Inbiddet kompletament, għax bej il-korruzzjoni morali, li hija kbira l-korruzzjoni morali, u ġiet għax konna suċċess. Għax dik il-problema, għalhekk fid-dinja tit il-bilanċ, għax inti s-suċċess iġibek L-abbuż. għaża ta' dekadenza. Automatically dejjem hekk jiġri, m'hemmx tagħmel dawn regoli eterni. Ebda bniedem ma jista' jbiddilhom. Nemmen falla jdaħolhom Alla u ma tistax tiġġielidhom, ma tistax, at no point ma tista' tiġġielidhom. Dawk huma l-parametri li nistgħu naħdmu bihom. Ġifieri issa l-Ewropa li għandha bżonn tagħmel hi tisma' minn Trump u tisma' minn Vance u terġa' ssib il-bilanċ tagħha. Tajli nerġgħu nsiru niġġieldu u nagħmlu l-kolonni kollha. Jiena mhux qed ngħid hekk, jiena qed ngħid bilanċ. Jiena qed ngħid nerġgħu nibdew nkunu proud li aħna Ewropej. Għax nitnejku, għana daħħal Ewropa mill-equation tal-istoria tad-dinja. Sawa, għawaj li xibqa. Għarrajt, kellek iċ-ċina kienet ċivilta kbira fi żmienna, kellek l-Indja ċivilta kbira fi żmienna, imma min ġab id-dinja daqshekk. Ngħiduha kif inhi. Mhux l-Ewropa. Ewropa min daqqa għal-bżonnu, daqqa għal-whatever, imma l-Ewropa hija post ta' inizjattiva. U għafattu. Illum tmur il-Ġapan, per eżempju, jew tara Ċiniż, idoqlok il-Mozart. Enna ma jdoqlokx il-tumdumtu Ċiniż, ma jdoqqolekx da għaliex. Għax dik il-kultura. Mhux qed ngħid li m'għandhomx kultura ta' xina, per eżempju l-aħħar, bat nara ħafna x'ismu tal-Ġapan u kultura tagħhom taffaxxinak. Imma l-fattu sta li l-Ewropa hija powerhouse. U l-Ewropa saret hekk, mhux billi għadet hekk, l-Ewropa ħalset dem, araq, gwerer, daw minn hekk ġew. Ġifieri da ma noqgħodux nitnejku, ġifieri għax l-Ewropej belaw għax belaw. L-Ewropej ħalsu prezz. Da biex marru l-Awstralja, għamlu 6 xhur, baħar u ilma, ek marru 5 ruħu, aslu 4, ġifieri, tajdli allura dak qed jagħmlu id-dritt jagħmlu li biex qed ngħid hekk jien qed ngħid li kieku ma kienux l-Ewropej kien ikun ħadd ieħor, kieku ma marx ħadd ieħor daw għadhom ikunu morda u m'għandhomx mediċini u m'għandhomx. Ovvjament inħoloq l-ugwaljanza, ma l-ugwaljanza trid inħoloq. Dejjem l-ewwel tax dejjem għandek nies li ma jridux ikunu ugwali, hawn nies ma jridux ikunu, hawn nies li jridu jgħixu pereżempju barra. Hawn nies li jridu hekk. Weda mhux se nindaħlilhom, jekk nista' ngħin imma again jiena naħseb li l-Ewropa kienet a big driving force għad-dinja kollha, li noqogħdu ngħidu għax the white man għax jippretendi għali the white man. Xbajt nisma dal-affarijiet, Inti qed badna triq għan-niżla wara s-suċċess. Għax komdi u suċċess. Jien personali u jiena ma niddejjaqx nesprimi l-opinjoni personali tiegħi jew min jaqbel miegħi jew min le. Qabdet it-triq għan-niżla għax triti u taf. Jiġifieri li kieku ridna nibqgħu ta' suċċess kienet tibqa' tagħmel is-suċċess. Taħseb li fi Brussell hemm hidden aġenda? Iva, għal One World Government. Għanda isem, globalizmu. Eżatt. Għanda isem. Mela naqblu. Il-Pepjazzo Pardet jgħid n-prioritizzaw l-Inglis fuq il-Malti. Għalfejda, biex min jiġi jaħdem għaw Malta ġifieri nkellmuh bl-Inglis. Għax dik l-aġenda tal-globalisti.
Illi kulħadd Jiena isir il-globalisti ngħidilhom jien ħasra u dija daħluha f'raskom. Jekk tħobbu d-diversità, l-ar ħaġa li tista' tagħmel il-globalizmu. Eżatt. Għax nidu kollha l-istess. Ekku. Palma ġara Russja, palma ġara ċina, ara ċina meta staniet. Iċ-ċina bdiet tistana meta qabdet is-sistema kapitalista bid-difetti kollha tagħha. Fid-dinja hawn xejn perfett. Jiena dejjem hekk ngħid. Xom, ma hekk dejjem għandek xi. Issa tittażel li ma riħa dejjek l-inqas. Imma qatt mhux sessi fil-fujja dejjem ir-riħa xi raħa tinten. Issa tittaċċetta. Li ma taħseb l-aħjar sistema jiena sa fejna fina is-sistemi xellugin. Dejjem fallew. Dejjem fallew, kull fejn. L-ewwel sistema soċjalista u darba jruli fuq di. Għax qalu li mhux għattilhom għax il-lemmin. L-ewwel insara kienu l-leminin, ix-xellugin ta' żmien Ruma. U veru. Għaliex, għax ma bdew, ektara l-aġenda reliġjuża tal-Papa. U l-aġenda soċjalista hija l-istess. Inħobbu li xulxin, naqsmu kollox ma' kulħadd, Zbieħ, ħafna, l-osta sabiħa, imma fil-fatti ma taħdimx. Tantu hekk l-Knisja meta splodit, meta ħadet il-poter, meta saret l-Imperu Rumanu. Illum x'inhu jiġri? Il-Knisja tilfet sniena, il-Knisja saret kważi isa l-ewwel insara u qed terġa' tippromovi il-dottrina tal-ewwel insara di li nħobbu lil xulxin, qasmu kollox ma' kulħadd. That never worked. Ir-Russja ma ħadmitx, iċ-Ċina ma ħadmitx, iċ-Ċina ħadmet biss meta saru kapitalisti, il-Vjetnam l-istess, il-Vjetnam mamlu ma nafx kemm sena jġildu l-Amerikani. Kemm għamlu, kemm mitu nies. Biex għasa nafx qed jagħmlu żraben tal-Adidas bi prezz irħis. Għaliex, għax daw inutli tiġġielidhom dal-affarijiet, irridu naċċettaw il-fatt li n-natura għandha ċerti regoli. Issa naħseb ir-regola naturali ifim li l-regola tal-natura hija dik li għadu l-fasċizmu ġifieri, b'saħħti u nerbaħ lek. Survival of the fittest. Survival of the fittest, insib xaqqa annimali u marit. Jiena ma narax għandna nkunu estremi hekk, anzi aħna għandna l-moħħ u għandna nkunu kapaċi nażlu triq tan-nofs. Jiena dejjem dikat. Jiena naħseb iċ-Ċina kieku mhux għax għandha tuża slave labor pereżempju. U dis-sabiħa ġifieri la l-kundizzjonijiet tal-ħaddiema fejn qegħdin fl-iktar pajjiż komunista tad-dinja. Daw il-ħaddiema tagħha huma stmati ta' żibel litteralment. U mhux anke ċittadini ġifieri tixtri bini sewwa wara 4 jaqa' u tibqa' biżżikk ġifieri. Ġifieri l-Ewropa naħseb jiena kienet waslet biex issib the right balance. Imma llum l-Ewropa tilfitu dak il-bilanċ. Ma tridux. L-Ewropa ma tridux għax daħlu il-globalisti. Dik il-problema. Bħal van der Leyen, dik l-ewwel. Allura wara li aħna qed naqblu fuq dan is-suġġett sewwa l-globalizzazzjoni. Il-way forward għal pajjiżna huwa li nibqgħu fl-Unjoni Ewropea. Isma' jiena xorta ngħid li aħna d-destin tagħna huwa fl-Ewropa. M'hemmx tagħmel. Imma jekk fl-Ewropa ħanaqbdu triq tan-nies aħna m'aħniex kapaċi. Nkunu orrif biżejjed. Nkunu intelligenti biżejjed. Biex nagħmlu xogħolna fl-Ewropa, kif qed jagħmel Orban, kif qed tagħmel il-Polonja pereżempju. Kontra pereżempju kontra Spanja u xi Hemm ħafna MPs qed jagħmlu xogħolhom taġri ninżal kappell minn hawnhekk. Ma mhux l-MPs. Bħala pajjiż jiġifieri. Mhux l-MPs jirrappreżentaw il-pajjiż. Ħanajdlek aħna Malta, l-opinjoni tiegħi. Meta nħares li għall-Ewropa, anke l-elezzjoni tal-Ewropa. Kważi xalata jenna, nibatu għerba ħalli iktar ikonna tan-nazzjonalisti mill tal-Labor. Imma biex hekk, jiddu nifmuni biex hekk. Nużawha bħala parti mill-suċċess politiku tagħna. L-Ewropa di tiddeċidi l-affarijiet, pereżempju, hekk naqblux mal-abort jew le. Insa l-kaċċa, għax il-kaċċa kontrija ġifieri, ma anka nsemmu ħaġa li jena fl-opinjoni tiegħi hija ċentrali ġifieri. Jiena nemmen li nippretendi pereżempju li l-Partit Nazzjonalista jiġġieled blartu l-baħar kontra l-abort. Nippretendiha, ta' suppost ħalli l-lum il-Partit Nazzjonalista m'għadux partit konservattiv. Għax illum naħseb għandna sida ralla fil-pajjiż, kienna soċjalisti saru l-ar kapitalisti li qatt kienaw. Anzi, għax kapitalisti ma ngħidilhom jien daw tipo Orban ġifieri. U mbagħad kellek in-nazzjonalisti li daw għasafu xlaqathom u għasafu x'inhuma saru soċjalisti iktar mis-soċjalisti
għax hekk moda, għax is-soċjaliżmu sabiħ, is-soċjaliżmu ħajrek, għax għalek inti daqsi, jiena kandidena tiħlilek, imma sabiħ ma jfissirx li hu tajjeb. In moderation kollox hu tajjeb, imma min jibda, min irid and this is it, min irid li kollox jiddependi mill-istat, kif qed tirraġuna bħalissa l-Unjoni Ewropea li kollox jiddependi minn xejn Brussell. Dik saret dittatura. Imma sax naċċettajna l-ewwel ħaġa li għandna bżonn inbidlu s-sistema kif nażlu il-meta imexxi l-Ewropa pereżempju. Issa Knisja Kattolika jintaw 4 kardinali u jaslu Papa. Għaddeċedu 4 u jaslu l-Vandeler, u biha. Ma diment li tibqa' hekk l-Ewropa għandna noħorġu minnha? Le, jiena ngħid le, aħna d-destin tagħna qiegħda fl-Ewropa, id-destin tagħna huwa fl-Ewropa. Alla ħares ma kienx. Ninżlu magħha ġifieri. Jekk tereq nerqu magħha. Ismani, ħanajlek tereq, ismani. Jekk ngħidu li qegħdin barra mill-Ewropa u tereq l-Ewropa, inti taħseb aħna se nibqgħu fil-wiċċ? Kif? Jekk tereq l-Ewropa, ġifieri qed ngħidu li it's going to be taken over by Islam. Taġi minn noqgħodux induru mal-lewża. I mean, il-kwestjoni, l-luber ġajna l-ura sfortunatament għal-Middle Ages, il-lum erġana spiċċana bil-gwerra qaddisa ta' Imma whether we like it or not. Bħalissa qegħdin ġol Ewropa u xorta tiġri hekk. Iva, ma jgħidu li aħna nrilqu għandna x'aħna ma naqblux ma. Jgħidu l-Ewropa tere, jgħidu l-Ewropa timbela mill-Islam, Islamik, jew ssir komunista, jew ssir jinnaf Buddista li nitfaħa xaħġa biħat ma. Ida naħseb li aħna se nerqu, mhux se nerqu wkoll. Aħna se nerqu, jankella konna nintabtu ma xi dittatur tan-Nord Afrika. Hawn min jifhimha differenti. Ma aħna żgħar, aħna żgħar, u għajmek kamol, jiena għandi ġunjuna 74 sena. Rajt affarijiet, rajt ħafna affarijiet. Ġifieri, billi ngħidu ħafna affarijiet sbieħ. U li taqbel magħhom awtomatikament li huma tajbin żgur, ġifieri għajdu inti tħobb il-gwerra allura qed taqbel ma tħobb il-gwerra wara ħobbx il-gwerra. Imma jiena meta nara xi ħadd li dana fekk inħallih ġibora flok la biċċan jama se jkollu machine gun. Naqtalu rasu llum hu mhux il-ħallħibat jara. Għax il-mentalità li ġara fit-39. Kulħadd hija Hitler hija niftew dak tirranġa miegħu u Chamberlain jiftaħar jew il-karti. U xismu għaw il-Churchill u warmonger, u il-gwerra, u il-ġid, għara xħadna. Għax ħaleni jikber xħadna. U bad blajna kanna daqsek. Flok blajna kanna daqsek. Dawk il-miljoni kollha mejtin ġifieri. Fin l-Ewropa terġa' ssir kbira, matura. Għandha ħafna, sara ħabba xelluk, kiena waħħal ħafna fi xelluk. Għabbira b'ħafna guilt complex li m'għandniex għalfejn. Għax aħna fej ħadna tajna. Jina jtlek l-Ewropa, issa aħna l-Ewropa maħniex parti saċċu, aħna qatt ma konna kolonjalista, qatt ma kellna kolonji, għalkemm kien hemm żmien fi żmien kavallieri kellna waħda. Imma aħna qatt ma konna x'ismu. Imma l-Ewropa daqskemm ħadet, jien ngħidlek li tat. M'hemmx tagħmel, jiena ma nistax nimmaġina Afrika pereżempju, ngħidlek mirrid vantaġġ. L-Afrika l-problema hija differenti, hija l-ġeografija u l-iżballi għamlu li għax l-Ewropej meta telqu daw kienu kolonizzaturi u daru lejn il-East Europe. U l-East Europe kien mudell fallut ġifieri. Għamilni aħna fi żmien Mintoff aħna. Aħna wara l-indipendenza qabadna mudell Ewropew. Għana meta ħadna l-indipendenza kien hemm pjan biex Malta ssir ċentru ta' turizmu u nies sinjuri mill-Ewropa. Għaliex għax il-gvern kien jaf li jispiċċaw ħafna kolonji, daw ħafna minnhom Ingliżi u hekk ma rridux imorru l-wara fit-tem tal-Ingilterra, u qal mela ħanallek nagħmlu. Ħallu r-reġina hemm, aħna billi konna mir-reġina flok inħallu l-lira. Għandna l-lingwa favur tagħna. Mela janħajruhom daw, morru l-Ingilterra jgħodu għaw jitkellmu bl-Ingliż bl-istess lira tagħhom għandhom ir-reġina biex jieħdu pjaċir, kjok aħna l-Prim Ministru tagħna. U ġew, dal-aħħar minn Desmond Morris. Desmond Morris dak li kiteb From Ape to Adam minn għalix. Anyway, kont rajt il-ktib tiegħu, kien artist, kienaw kittiba kbar, kienaw artisti kbar ġew jgħixu Malta. X'ġara? Adottajna fis-70
71 adottajna sistema li nħarsu lej l-East. U x'ġara? Waqa' kollox. Buġibba huwa iralija huwa il-mudell tal-waqa' ta' Malta. Buġibba kellha tkun kollha vilel, kollha sar minna Buġibba. Saret l-għanda ta' żibel, bir-rispett kollu jiena bil-żmien ngħix bil mhux qed nitkellem kontra ħadd qed konna. Ifhimni, billi nitilqu mill-Ewropa mhux se nakkwistaw xejn, jiena ngħidlek nkunu sanguisugi, nkunu bħal pajjiżi oħra żgħar, nieħdu li nistgħu. Jekk l-Ewropa se taqa' ġo fiha jew barra minna, xorta se naqgħu magħha, xorta m'għandekx fiex titfixkel. Nieħdu li nistgħu imma inqumu fuq tagħna fejn ma naqblux. Inqumu fuq tagħna kif qed jagħmlu u jingħajjed kulħadd li jrid. Kif għamel Orban, kif għamlu l-Polonja, kif għamel jinnaf, ma nħallux nies bħal Spanjola biex il-maduwa jismu. Kompra ġebbidna post li huwa ħażin jiġifieri, ħażin m'hemmx titfixkel. Jiena nafx id-dispeċini daw in-nies ix-xellugin. Ma nafx kemm il-darba sfidajthom għal diskussjoni, ma nafx kemm il-darba. Ħadd ma jiġi. Jajruk għax intfaxxist, ma jirrispondu xejn milli tkun qed tgħidilhom. Jiena m'għandix kontra s-soċjaliżmu, jiena ħalli nagħlaq. M'għandix favur il-kapitaliżmu għax għandu l-ħażin tiegħu wkoll. Jiena nemmen fl-moderazzjoni. Idu nsibu il-bilanċ. L-Ewropa invalenata mis-suċċess tagħha stess, spiċċat dekadenti. Allura ħabba fek għandek naħoħra li tara se tinvinta u ħoloq dil-ideali aħna l-Ewropej huma l-mostri l-ar mostri laqat forsi wara l-Amerika jew mhux qabel ukoll laqat inħoloq id-dinja għandna bżonn neqrduha l-Ewropa u mbagħad. Ħana jiddi tal-aħħar l-insara l-ewwel insara spiċċaw biex erdu l-Imperu Ruman. Santu stinkiteb ktib sħiħ biex jgħid li mhux vera, imma vera. Sewwa. Ġara wara. L-Ewropa kienet id-dinja ta' dak iż-żmien għamlet mal-500 sena mhux iżjed fil-dak li għidulhom id-Dark Ages. Jiġifieri fejn l-Ewropa reġgħet bdiet tibda mill-ġdid. Dejna spiċċajna nerġgħu nibdew ngħixu fl-għerien aw fil-ħadd bla sanitation. Hekk tara l-Imperu Ruman u tara x'ġara wara l-Ewropa saret diżastru ġifieri. It took us 500-600 years biex erġajna wasanna rinaxximent u għall-umanizmu. Irridu nagħmlu għadi ġifieri. This is my point. Ma naħsibx li huwa l-każ. Jiena naħseb li l-Ewropa tiddeċiedi u taċċetta ir-realtajiet. Ġifieri li ma jistax ikun nibqgħu estremi hekk, ġifieri, li niftu il-bibien għal kulħadd u hemm bżonn tara x'tagħmel biex terġa' ninsew dal-ħafna ħol moħra x'nsemmiha tal-Ewropa, dal-ħafna ħom xajdulu għaw tat-tempa u x'ilmadu għaw tal-climate x'ismu, għax spiċċajna qridni għal-Ewropa, ma tistax għana biex issalva ħaġa toqgħod oħra, spiċċajna bl-industrija. Spiċċajna kulħadd Franza m'għandix biex tibqa' tagħti l-pensjonijiet. M'għandix, falliet. Il-Ġermanja kienet powerhouse. Jena, daħħu l-nukleari. Ma allura xiex, bil-panels ta' xemx ġieħ il-maduwa. U bil-dentarri, iva, naħdmu biex naslu. Inti taħseb li vera għan problema, il-dinja vera għanna climate change. Da kollu ħmerijiet. Jew ħaġa li qed jagħmel għall-bniedem. Le ħanajdlek daw il-climate change, aħna nsertat qegħdin. F'mument rari fl-istorja tad-dinja, rari ta' klima mite għaw l-istajna noħolqu soċjetà. Da titkellmu fuq 12,000 years ta' ġifieri d-dinja għandha biljuni ta' snin. Dan serta ta' żmien fejn u terġa' għax dejjem l-istess għax pereżempju fil-Middle Ages kien hemm Ice Age, mini Ice Age. Times used to freeze over. Ġifieri fluctuations. Issa, jiena ngħid ejwa noqogħdu attenti għax hekk il-carbon dioxide qed ma mhux biex hekk b'ġimgħa biex aħna jiena milta. Oqdilt il-Ġermanja, spiċċat bla fabriki. Il-Ġermanja biex ħadet kollox iċ-Ċina. Pajjiż komunista li jaħdem bis-climate change huwa aġenda oħra li hija parti mill-aġenda tal-globalizzazzjoni. Il-globali għaliex? Jiena ħanajdlek, iktar ma jkun kbir in-nazzjon, iktar hemm ċans ta' korruzzjoni. Jiena kważi nippreferi nispiċċaw kull belt bil-gvern għaliha għax forsi
iktar tista' għax iktar ma tkabbar, iktar sassiba diffiċli. Tmexxi. Iktar ikollok ġliet, iktar ikollok bil-fors, aħna Malta, nazzjonalisti kontra laburisti u tal-ħamrun kontra tal-Furjana u ta' dit-triq kontra ta' dit-triq, nirraġunaw ġifieri. Din il-fratellanza universali daħqa fil-wiċċ, daqskemm daħqa fil-wiċċ tal-klima ta' ġifieri kamon. Da kollha aġendi ta' xi ħadd li fl-opinjoni tiegħi ma ġbaqalu raison d'être u jtira se jagħmel biex jerġa' jsir rilevanti. Grazzi ħafna Salvu tal-opinjoni tiegħek passoltu jiena kif passoltu nagħlaq dejjem nindirizza lilkom it-telespettaturi. Taħsbu li nies bħal Salvu f'dan il-każ anke jiena x'jiena nemmenek illi aħna nemmu li hemm dawn il-globalisti illi għandhom l-aġenda aħna conspiracy theorists?